Il-profitti fis-settur tal-catering naqsu. Is-sostenibilità tas-settur naqset li spejjeż żiedu b'mod eżaġerat. Kienu dawn il-punti li ħarġu minn studju li sar mill-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering u li ġabar informazzjoni bbażata fuq l-ewwel nofs ta' din is-sena 2024 fejn jidher illi s-settur tal-catering qed jitabba b'ħafna spejjeż inkluż spejjeż relatati mal-iskema tal-BCRS u anke l-Skills Pass. Net News tkellem mal-President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering Michel Muscat li spjegat li minkejja dan kollha huma skemi li l-prinċipju tagħhom huwa tajjeb qed jispiċċaw jabbu lir-restoranti u s-sidin tagħhom. Mela, l-impatt negattiv huwa min-naħa tagħna l-operaturi għaliex ħafna mill-impjegati min qiegħed hawnhekk diġà huwa tajjeb titiżommu allura b'xi mod jew ieħor tittara kif ħadd tagħmel biex iżommu dawk l-ispejjeż ħadd ħallashomlu inti, jiġifieri qed nerġgħu nollu l-ispejjeż tagħna. Min-naħa ta' nies minn barra forsi qed jaraw li hemm ħafna burokrazija. Bil-President tal-ACE tispjega wkoll li l-iskema tal-BCRS għandha tiġi diskussa b'mod estensiv għaliex qed ħalli impatt negattiv fuq in-negozji. Fejn aħna qabel kien ikollna xi store żgħir, speċjalment ir-restoranti żgħar mhux qed nitkellmu fuq stabbilimenti kbar li wkoll tolqothom, però l-restoranti żgħar tolqtu iktar. Meta inti għandek store qed tipprova tixtri iktar more in bulk biex forsi tistabbilizza prezz, biex forsi jkollok kwalitajiet aħjar. Illum il-ġurnata laqas nistgħu. L-istores tagħna huma mimlijin sezzjonijiet ta' skart. Kif spjegajna l-ewwel għandek plastik tal-BCRS, għandek ħġieġ tal-BCRS, għandek il-plastik mhux BCRS, għandek l-organik, għandek il-kartun, għandek iż-żejt. Da kollox irid ikun separat u għandek ovvjament il-problema ta' fejn ħadd istorjaħ meta jinġabar. Ovvjament huma spejjeż kemm loġistikament u kemm finanzjarjament. Fl-istħarriġ li sar ħareġ ukoll li naqsu negozjanti li qed juru rieda li jinvestu fl-istabbilimenti li diġà għandhom jew inkella f'dawk ġodda bi 78.5% jgħidu illi ma għandhomx il-ħsieb li jinvestu f'restorant ġdid matul is-sena li ġejja. Naħseb l-raġuni hija l-ispejjeż kbar li għandna u biex terġa' tibda mill-bidu biex terġa' tinvesti il-burokrazija, l-ispejjeż esaġerati qed jiżdiedu kuljum. Meta l-ewwel 6 xhur tas-sena tal-2024 kienu kkumparati mal-ewwel 6 xhur tas-sena 2023 jidher li l-profitti u anke d-dħul tal-istabbilimenti naqsu. Bil-President tal-ACE tispjega li l-klijenti li jidħlu fl-istabbilimenti qed jonfqu inqas flus. Jiena nemmen li nies joħorġu jiklu u jibqa' jkun hawn. Id-differenza hija leverage spend naqset. In-nies qed jonfqu inqas. Ir-rapport ippreżentat mill-ACE wera l-ħafna diffikultajiet li qed jesperjenzaw l-istabbilimenti tal-ikel fosthom anke illi jattiraw impjegati jew iżommu l-ħaddiema tagħhom. Dan filwaqt illi skont dak li qalet l-ACE f'pajjiżna hawn numru kbir ta' ristoranti u għalhekk il-kompetizzjoni hija vasta bl-informazzjoni provduta turi illi hawn madwar 3708 stabbiliment tal-ikel f'pajjiżna. Intant l-ACE ppreżentat numru ta' proposti għal baġit bilan illi tgħin lin-negozji f'dan is-settur sabiex jiġi provdut servizz tal-aqwa kwalità.